L-unika applikazzjoni pendenti mresqa quddiem l-Awtorità għall-ippjanar għal ħolqien tal-ewwel krematorju f'pajjiżha għadha kemm ġiet emendata biex taqbel mal-linji gwida stabbiliti fl-aħħar xhur bil-għan li tirrispetta iżjed l-ambjent biswit iċ-ċimiterju tal-Addolorata. One News informat ukoll il-kumpanija Active Group li qed tipproponi dan il-proġett li ilu ħafna mixtieq f'pajjiżna għaddejja bi studju ta' assessjar ambjentali. Waqt li għandu l-ħsieb li tagħmel laqat ta' informazzjoni kemm mal-kunsilli tal-madwar kif ukoll mal-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent l-ERA. Il-pjan propost li piddaħla fuq wara tal-Addolorata f'żona privata diġà identifikata għall-użu ta' tfin jara binja ta' 500 metru kwadru imdawwar b'6,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ b'ġonna li joffru spazju ta' paċi u tranquillità u bl-inqas impatt fuq l-ambjent bl-użu tal-aħħar teknoloġija fis-suq. Din it-tielet applikazzjoni li ddaħlet wara l-ewwel waħda fl-2016 u dik fl-2021. Il-kumpanija Active Group li qisit il-kumpanija lokali Camilleri Funeral Directors hija involuta f'kumpaniji barra minn pajjiżna fejn diġà joperaw krematorji. Active Group li tittamel li l-proġett jibda jopera fi ftit snin, kemm il-darba jiġi aċċettat, tisħaq li l-faċilitajiet varji proposti se jkunu jistgħu jakkomodaw familji u qraba fl-arranġamenti għall-aħħar tislima lill-leżiż tagħhom waqt li jilqgħu l-ħtiġijiet ta' persuni ta' kull twemmin.